tqalet f'Magdala, villaġġ żgħar tas-Sajjieda fil-qrib tal-kosta tal-Galilea. Minħabba l-kummerċ u ħajja maġla, villaġġi aktar konservattivi spiss assoċjaw il-Magdala ma' Emil Zini. B'hekk, aktar minn xi fatt storiku bħalma l-belt tal-Babilonja kienet raffigurata minn prostituta. Lili wkoll missitni l-istess xorti u nirraffigura lir-raħal Twelidi. Iżda kemm huma l-prostituti li għall-gwadan tagħhom ibijaw il-prinċipji. Il-kundanna hija produzzjoni li din is-sena se tlaqqana mill-qrib mal-karattru ta' Marija Maddalena, personaġġ li sa żminijiet riċenti għadu jitqies xi kultant bħala kontroversjali. B'hekk wara li s-sena l-oħra f'din l-istess produzzjoni intqajna mal-karattru ta' Ponzu Pilatu, din is-sena se nkomplu l-mixja tagħna u niskopru karattru ieħor mill-ġrajja tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Din il-produzzjoni hija mtella mill-Kummissjoni Żgħażagħ Bassaniżi flimkien mal-Kummissjoni Kultura ta' Ħalqolmi u qed issir fix-xelter ta' taħt l-assa tal-istess lokal. Għalhekk qegħdin nistiednu lill-pubbliku sabiex jattendi għal din ir-rappreżentazzjoni li tinvolvi aktar minn 15-il attur. Kont smajt b'Ġesu li beda jippredika dwar il-maħfra. Ħassejt li dak kien messaġġ li joffri tama ta' ħajja ġdida. Forsi ma fimx daqstant il-kliem? Iżda jien li kont li mwarba rajt ċar il-kobor ta' messaġġ mimli mħabba. Kien hemm fil-passat min semmili l-imħabba? Iżda kemm kbira l-imħabba ta' persuna li saħansitra taħfer lil dawk li kasbruh, sawtuh u jikkundannaw għal-mewt. Wara li nsiru nafu aħjar il-karattru ewlieni, il-produzzjoni tiffoka fuq il-kundanna ta' Ġesu Kristu hekk kif esperjenzata minn Marija Maddalena. F'dan kollu ix-xelter u essenzjali biex l-istess atmosfera iġġib il-viżitatur jidħol aktar fil-fond tal-esperjenzi tal-personaġġ li kienet persuna bħalna iżda f'kuntest ta' storja daqstant importanti. Kien sbieħ il-ħadd. Kien għadu dlam. Meta ħejjejna l-fwejjaħ għadlik skont l-użanza. Iltqajt ma' oħrajn u morna fejn il-qabar, paġla, biex il-ġisem ikun għadu ma bedix irejjaħ u bekk inkunu nistgħu nagħtu qima xierqa lil dak li kellna tant devozzjoni leh. Dan sar bħeffa mingħajr pjan kif ser irresqu l-blata ta' madwar 2 tunellati li kienet tagħlaq il-qabar. Il-kundanna mill-ħsieb ta' Marija Maddalena ser tittella n-nar ħadd il-palm bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar, fil-lejl ta' ħames ix-xirka bejn is-6 ta' filgħaxija u nofs il-lejl u f'jum il-ġimgħa l-kbira bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar fix-xelter ta' taħt l-assa tal-Pulizija ta' Ħalqolmi.